l-isbaħ u l-ikbar ikla. Darba waħda meta Ġessu kien qiegħed wattikla kbira, ġie xi ħadd fuq u qallu: l-isbaħ ikla żgur issir fis-saltna ta' Alla, kemm nixtieq xi darba mmur għal dik l-ikla. Ġessu sikwit jistieden lin-nies jgħixu ħajja tajba sabiex jidħlu fis-saltna ta' Alla. Kien jaf li Alla rrid lil kulħadd jidħol fis-saltna tiegħu u għalhekk qalilhom din l-istorja. Mela darba kien hemm raġel sinjur li ddeċieda li jorganizza ikla kbira ħafna. Stieden ruxmata nies. Imbagħad beda jipprepara d-dar. Ħbiebu bdew jgħinuh. Min ifarfar, min jiknes, min jaħsel, min iqattat ta' dam, min iħawwat il-borma, min isajjar. Kemm kien ifuh dak l-ikel. Sama kollox kien lest. Marru għedu l-mistinni li jistaw jiġu, għax l-ikel lest. Qal l-qaddejja tiegħu. Imma x'taħsbu li jagħmlu l-mistednin insaru jafu. Bdew iġibu l-iskużi. Ħadd ma rid imur għall-ikla, ħadd ma rid jieqaf minn dak li kien qed jagħmel. Ir-raġel li stedinhom tgħidx kemm ħalih. Jekk ma jridux jiġu, morru fil-belt u sibu lil min jixtieq jiġi. Qal l-qaddejja u telqu lejn il-belt fejn sabu ħafna nies li kienu mejta bil-ġuħ. Kienu nies foqra, uħud minnhom kienu morda. Kien hemm min ma jistax jimxi u kien hemm l-omja wkoll. Ejjew ħadd jiklu magħna, qalulhom u dawn telqu warajhom. Imma xorta kien fadal siġġijiet vojta. U allura marru fir-raħal. Hemm kien hemm ħafna nies bil-ġuħ. Kien hemm nies li lanqas biss kellhom dar u kienu jgħixu barra fit-triq. Ejjew ħadd jiklu magħna, qalulhom u n-nies kollha telqu warajhom. Issa id-dar tas-Sinjur kienet mimlija daqs bajda. Kulħadd kien qed jiekol u jixrob bil-qalb. X'festa kbira kien hemm. Imma fosthom ma kien hemm ħadd mill-mistiedna tal-bidu. Dawn ma kinux ġew iduqu dak li kelli fuq. U stedinhom kieku imma ma qalulux iva u tilfu l-gost kollu tal-festa.